Mosè f'Salm 90 jgħid jiem ħajjitna huma 23 u 10 snin. U għal dawk li huma b'saħħithom jilħqu 80 sena. Iżda jekk iżdiedu għamorhom ikunu taħbit u għali. Għax malajr jgħaddu u aħna ngħaddu magħhom. Taħbit u għali. Kollha nafu xi fisser. Xi ftit jew wisq diġà ġarrabnih u frankament meta affaċċjati bit-tbatija bl-uġieħ bil-mart. L-inġustizzji, persekuzzjoni għanqlu fina ħsibijiet u mistoqsijiet u għala u kif u x'fatt. U għana bħala nsara rridu niftħu l-ktieb u naraw Alla xi wieġeb, xi għallimna rigward it-tbatija u s-sofferenza. Naħsbu l-ewwel fil-Mart tal-ġisem, imma mhux biss. Il-Mart, il-Mewt, il-Vistu meta ħallunna, ħalluna l-eżistana, l-inġustizzji tal-ħajja, però kienħarsu anke li lin minna nies li qegħdin ibatu il-faqar estrem, Mart intortament, gwerer tbatija, disastri naturali, arar, titlef kull m'għandek, semmi tsunami, semmi earthquakes u affarijiet oħra. Din hija realtà tad-dinja li qegħdin ngħixu fiha, hija tassew wiet ta' dmuħ. Wiet ta' dmuħ. U aħna bħala nsara, bħala tfal nersqu lejn missierna u nistaqsuh pa għaliex it-tbatija. Niġu qudiem Alla mhux b'supervja jew b'xi attitudni ta' kburija quddiemu. Imma bl-ikbar umiltà bħalma l-uliet isaqsu lill-missierhom pa għaliex ġara hekk aħna nistaqsu lill-missierna għaliex mulej. U li se nagħmel li nixtieq nagħmel huwa dan li mmorru flimkien f'sitt postijiet differenti biex naraw din il-problema komplessa ta' tbatija minn perspettivi differenti. Kultant biex tara xi ħaġa u tara sewwa ma tistax tħares lejha minn angolu wieħed, imma tara minn hawn u tara minn hawn u minn fuq u minn isfel. Ħammorru f'sitt postijiet. U l-ewwel post li nistadinkom immorru fih huwa fil-ġnien sabiħ, il-ġnien tal-Eden. Ħarsu, iżbuħija li hemm fih. Il-meravilja tal-ħlejja, tal-pjanti, id-dawl, ix-xemx, il-kwiekeb, il-qamar. U taraw li huwa post sabiħ. U m'hemm l-ebda tbatija fih. U m'hemm l-ebda inkwiet. U m'hemmx xewk. U m'hemmx annimali joqtlu l xulxin. U m'hemmx inkwiet fil-familja. Imma biss armonija u żbuħija. Tmur ftit ta' żmien wara. U l-istess ġnien jinbidel. U issa mix-xewk hemm l-għolliq, hemm it-taħsir, hemm il-ġliet, hemm il-qtil, hemm il-mewt. X'ġara? Kelma waħda jgħiduli. X'ġara? Alla li hu tajjeb ħalaq il-bniedem poġġieh f'post ideali taħ kull ma kellu bżonn. U bħala prova tal-ubbidjenza tal-bniedem u tas-sottomissjoni tal-bniedem lejn il-ħalliq tiegħu allura kull milli ma trid. Kollox hu tiegħek, aħkem fuq dan il-ħolqien sabiħ. Biss minn din is-siġra partikolari tikolx minnha. U l-bniedem kellu għażla meta affaċċjat bit-tentazzjoni. Se nagħmel, se nisma' minn Alla. Jew nisma minn dan is-serb, jew minn dak li qed tgħidli l-emozzjoni tiegħi għax deret sabiħa l-frotta. U l-bniedem għamel għażla fundamentalment żbaljata. Innażel li nagħmel li rrid jien u ninjora li l-ħalliq
l-sit tijaj. Il-konsekwenzi narawom madwar nagħlu. Il-ġnien sabiħ ta' darba l-lum u għamħarbat. Fada l-elementi zbieħ ġo fih biex ifakruna fit-tieba tal-la tal-bidu. Fada l-elementi zbieħ fil-ħol invera. Imam ukoll issa ix-xewku l-olli u t-batija u l-mewt. Qed dan għal is-sikwit nies li ma jemnux pagani infidili jippuntaw dejhom subajhom lejn Alla jgħidulu għaliex int li suppost tista' kollox, int li suppost inti tajjeb, għaliex tippermetti din it-tbatija dal-luġieħ, din l-inġustizzja, din il-mewt. Dak huwa l-bniedem fil-gburija ta' qalbu. Ir-realtà hu jekk tara tbatija mill-perspettiva tal-Eden, ikollok tajt mija kulpa. Mija kulpa. Il-ħtijaja tagħna. Dak il-ħalli li kien imsallak ma' Kristu li bda jgħajru, sieħbu qallu ma tibżax minn Alla tara li jint taħt kundanna. Il-ħtija ħabib tiegħi. Hi tiegħek. U tiegħek. U tiegħi. Dak li għamel Adam, il-ksur tal-liġi tal-Alla, ir-ribeljoni kontra Alla, aħna komplejnieh. Kull meta dnibna aħna lill-Alla dnielu jien marriċ noqgħod taħt l-awtorità tiegħek, jien ma nemminx li inti Alla tajjeb, jien ħa nagħmel fattija. U bdan aħna nikkonfermaw dak li għamel Adam fil-bidu. Il-ħtija ħbib tiegħi tal-miżerja li hawn fid-dinja hija mpoġġuha friġlejn min ta' min hi tassew. Il-ħtija ta' tbatija hi tagħna l-bnedmin mid-inbin. Ejja morru mill-Eden u morru fit-tarf nett tal-istorja u morru f'post ieħor li Ġesù se jaħlu l-infern. Ġesù se jaħlu l-kastik ta' dejjem. Jgħid li huwa post ta' biki. Post ta' żiż ta' snien. Post ta' nar li ma jintefix. Se jaħlu d-dlam ta' barra. Dan huwa post terribli. Jekk it-tbatija u l-ġif id-dinja huma koroħ, fl-infern huma aktar koroħ. U aktar intensi. U jekk id-dinja nistgħu ngħidu t-tbatija ta' id-dinja tgħaddi. Fl-infern ma tistax tajtek. Anke t-tama stess tintilef fl-infern. Il-kastik ta' dejjem, min-nar li ma jintefix. Post tal-waħx. Anke biss li tikkonsidrax li bħalissa f'dan il-post nies qegħdin ibatu it-torment tal-infern fis-solitudni. L-uġieħ u t-tbatija id-disprament. Għalli sammejt l-infern? Biex l-infern juri kemmu wikraħ, kemmu serju, id-dnub, fajnejn Alla. Xaħat rabbi l-udi kiteb ktib, why bad things happen to good people? Habib tiegħi, there are no good people. Aħna kollha mid-inbien. U nistaġmu mhux li bad things happen to good people. L-istaġib tagħna huwa kif good things happen to bad people. Għax aħna ħaqna l-kastik tal-Alla. U m'hemm xejn iżommna milli naqgħu fl-abbiss tal-infern lif il-grazzja pura u l-paċenzja tal-Alla. U n-nies flok liħdu l-opportunità illi jgħidu isma' Alla tagħtini ċans. Flok tani dak li ħaqni qed jagħtini ħwejjeġ tajba. It-tbatija ta' bħalissa mixejn komparata ma' t-tbatija tal-infern. U l-bniedem jabbuża s-sabar tal-Alla u jibqa' blandiema x'ħasra. X'ħasra. L-infern huwa dak li juri kemm huwa serju id-dnub fajnejn Alla. Kemm jiċċajtaw nies bid-dnub hux vera u jaħsbu li huma cool għax jagħmlu l-ħażen u jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu. Li niġu
انسه تكاموا سيريو كمو مكبار الكونسيكونسي تيو متى نفتحوا الباجنة على الاسكريتورا ونسمعوا للجسو يكلمنا دوار الانفرن اي امور في بوست يهور دي داربا هنهوت كوم فو اوليا البرة من جروسالم لوليا تال جولغوتا ومكتا راو راجل امسالب دان هو الراجل اللي ما عمل شيء هزين فايتو البيبيا تدسكريفيه بلا قديس بلا احتياء بلا عيب مفروض من المدنبين الجفرناتور الرومان الدكيارة من سيبه بدا احتياء فيه ولا المسير الدكيارة فوق دان هو ابن المحبوب اللي بيه نتعش وما دانا كله دان الراجل يتم دندل مساليب كورونا تشوك فوق راسو بلمسيمر من فودين ايديه ورجليه Why bad things happen to good people ديك ما توت الحات لفال دان الراجل Why are bad things happening to this man كريستو كل دارباباتا دنوبيت و الجست għal dawk li mhumiex ġusti biex irressaqna lejna. U stess refa nubietna f'ġismu fuq il-għoda. Għalhekk qiegħed imdendel, għalhekk qiegħed ibati, għalhekk is-sofferenza ta' dan il-bniedem bla ħtija għax Alla tefa' fuqu l-ħtija tagħna, it-nubiet tagħna. Dan huwa l-post fejn Is-sofferenza u l-mewt għandhom valur redentiv. Valur li jibdi. Valur li jisalva. Tal-innoċenti li qed ibati minn flok il-ħatja biex jeħlisom minn nubietom biex jagħtihom il-ħelsien. Meta fil-ħajja tkun konfus, meta fil-ħajja titfixkel minħabba tbatija li għaddej minna int, jew nies li taf. Hawnhekk nistiednek tmur. Mur f'riġlejn is-salib. Mur fid-del tas-salib u kontempla lil Kristu. U fih mhux biss issib il-ħelsien minn nubietek, imma ssib ukoll is-serħan għar-ruħek. Morna l-Eden l-infern il-Kalvarju. Issa nixtieqkom tiġu miegħi fit-triq tal-Pellegrin. Pellegrin huwa int u jien in-nisrani. Li mexxin għalhom it-triq, triq mhux twila wis ftit snin li għaddu malaj li mbagħad tasal fil-glorja tas-sema. Imma ejja naraw minn din il-perspettiva, mill-perspettiva ta' triq tal-Pellegrin. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmluha ċara qiegħdin li kull nisrani huwa msejjaħ biex ibati. Kultant jippreżentaw il-Kristjaneżmu bħalli kieku huwa wartu żgħar u jekk taċċetta lil Kristu ħadkun b'saħtek, ħajkollok il-ġid, ħajkollok il-prosperità. Jekk qatt kien hemm stampa giddieba tal-ħajja Kristjana hija appuntu din. Il-ħajja reali Kristjana hija ħajja ta' tbatija. Ta' min inti disċiplu inti? Ta' min? Ta' Ġesu? Il-ħajja tiegħu Ġesu fuq din l-art kienet sabiħa. Sabiħa, kien ferħan. Ma kellu tbatija. Il-bniedem tagħna jgħid l-Apostlu Pawlu ta' barra, ġifieri dan il-ġisem, qiegħed jintemm. Ejja naċċettawha din. Il-ġisem tagħna qiegħed jintemm. M'hemmx għalfejn nikkonvinċikom ħafna, ħarsu lejkom infuskom. Ġesu għalinna fid-dinja ikolkom it-tbatija. Kif ippersegwitaw lil ħajamlu lilkom? Għamlilna ċara. Qed ikun onest magħna fid-dinja se jkollkom it-tbatija. Ejja nilqgħu din.
لابوستلي نقراو في لاتي كانوا قاعدين يوتقوا لارويه تاع الدشيب لي كانوا حيتلقوا اتيعطوهم لاخر كلمه ويهجوهم باش يبقوا في الفيدي ولي بحفنا تهبيط يحتجنا نتلو في السالتنا تاعنا بحفنا تهبيط اجي لابوستلي كانوا اونستي مع الدشيب لي ما قالوا لهم شو اسمه فدير الدنيا هيكون حلقكم كله سابيع اما حفنا تهبيط باش نتلو في السالتنا بيترو محبوبي لا تستعجبوش بالهجيجة لي قاعدة تهجج باش تجربكم بحالي كيكو جرالكم شي حاجة جديدة right. متى تقدم اللينكوية تاجب ماش جارة لا تستعجبش استنى لها يجري لك هيك باش يكمبليايت بحالي كيكو جرالكم شي حاجة جديدة اما فرهو سكونت li tixxirku fit-tbajtijiet ta' Kristu biex meta tidher il-glorja tiegħu tifirħu u tidennew. It-tbatija tiegħek il-Bibja li qed tgħaddi minnha bħala Kristjan tgħidilha intom qegħdin tixxirku fit-tbatija ta' Kristu. Bħalli kieku huwa Kristu stess li qed ibati fik. Jekk meta tagħmlu sewwa jkompli l-Apostlu Pawlu, is-Pietru issofru bis-savar, dak ikun joġob l-Alla. Għax għal dan kontum sejħin, għax Kristu wkoll bagħat għalina u ħallina turija biex timxu wara l-passi tiegħu. X'inhi s-sejħa tagħna bħala Kristjani? Eh? Li tagħmlu sewwa u ssofru fis-sabar. Okej? Okay? Daħlu ġo moħħkom, ejjem daħlu ġo qalbna, jien aċċettawha din. Alla sejħinna biex din id-dinja nagħmlu sewwa u għax nagħmlu sewwa imbagħtu. Issa jekk tbagħti għax tagħmel ħażin ħaqek. Imma bħala Kristjan għamel it-tajjeb u għandek din il-garanzija minn għand Alla għamel it-tajjeb u se tbati. U l-eżempju tagħna hu Ġesu Kristu li għamel it-tajjeb u li ħlief fuq wiċċu ma rax min-nies tad-dinja sakemm qabduh, arrestawh u samruh ma' salib. Id-dinja tobot lil Kristu u d-dinja tobot lil dawk li jissejħu bl-isem ta' Kristu. Li Kristu ma tista' tagħmilu xejn bħalissa, imma l-inna tista' u d-dinja l-inna se tobodna, tobodna u minħabba fek sembatu. Però il-pellegrin, apparti li jaċċetta l-fatt li Alla se jaħlu tul il-pellegrinaġġ tiegħu biex ibati, jaf ukoll illi Alla fil-providenza tiegħu juża dak li huwa ħażin fih innifsu għal ġid tagħna. U hemm ħafna tista' ssib lista sħiħa ta' vantaġġi ta' benefiċċji li jiġu mid-tbatija fil-ħajja tagħna. Però ħanisled biss silta waħda mill-Apostlu Pawlu, waħda biss mill ħafna li nistgħu nitkellmu fuqhom. Jgħid l-Apostlu Pawlu, tiftakru li jsemmi fl-Ittra Korintin illi biex ma tikbillux rasu wara kollox dan kien l-Apostlu rċieva tant rivelazzjonijiet minn Alla, ingħatatlu xiex. Xewka f'ġismu, messaġġier ta' Satana. U Pawlu x'għamel? Inti meta jkollok l-inkwiċ tagħmel l-ewwel ħaġa, titlob. U jekk Alla ma jisimgħek x'tagħmel, terġa' titlob. U jekk jibqa' ma jisimgħek x'tagħmel, terġa' titlob. U Alla wieġbu lil Pawlu u qallu hekk. Il-grazzja tiegħi biżejjed għalik, suffiċjenti. Għax is-seta tiegħi tidher kollha fin-nuqqas ta' saħtek. Għalhekk ikompli l-Apostlu Pawlu, bil-qalb kollha niftaħar bid-djufijiet tiegħi, bit-tagħjir, bil-aqs, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejja għal Kristu. Għax meta jindajjef, imbagħad jinqawwi. Taf x'għandna bżonn aħna naqra umilta? Għaliex huwa faċli ħafna li nibdew naħsbu li aħna suffiċjenti fina nfusna, li aħna rrif, li aħna b'saħħitna, li aħna għandna s-saħħa u l-enerġija biex immexxu weħidna, li tkbrilna rasna. U nisbħal dawn Alla m'għandux bżonnhom. Alla jrid nies umli biex iservuh fil-Knisja. Allura kapaċi Alla juża tbatija biex jumiljak, biex jgħalmek titlob, biex jgħalmek tiddependi fuqu. Biex jgħalmek din il-lezzjoni tant importanti li l-grazzja tiegħu
ija suffiċjenti għalik. U meta aħna niċkienu, meta aħna narfu li nanfusna fid-djufijiet tagħna imbagħad inkunu ta' użu fis-saltna ta' Alla. Ejja ma nirribellawx meta ngħaddu minn żmien ta' tbatija. Ejja nilqgħuha mid-dejn Alla. Ejja nitolbu nerġgħu nitolbu. Ejja b'umiltà niġu qudiemu. Imma ejja nirrikonoxxu illi fin-nuqqas ta' saħħa tagħna Alla hu l-qawwa u l-ferħ. Iva, il-mitriq tal-pellegrin nitalmu illi id-batija u s-sofferenzi Alla kapaċi jużhom għal-ġid tagħna. Niftakar bħalissa wkoll fużu ieħor ta' d-batija. Meta aħna nkunu għaddejna mid-batija u Alla ifarraġna u jgħaddina minnu, aħna nkunu preparati aħjar biex imbagħad inkunu ta' komfort u ta' għajnuna għal ħadd ieħor. Vera? Li nissimpatizzaw me ħadd ieħor li tgħidu isma' hija oħd. Naf x'inti għaddej minnu, x'inha għaddejt bħalek. Jiena ġarrabt l-istess ħwejjeġ li ġarrabt inti. Alla jippreparana biex nuru simpatija biex inkunu ħanina ma' ħadd ieħor meta aħna stess inkunu ġarrabna tbatija. Fil-ħames post li ħamurru, din id-darba se nittawlu mit-tron sovran tal-Alla l-imbierek. Ħanħarsu lejn it-tbatija mit-tron ta' Alla. U li hija timexxi kollox li għandu kontroll perfett fuq kollox, fuq it-tajjeb, fuq il-ħażin, fuq il-mewt, fuq il-ħajja, fuq is-saħħa, fuq il-mart. Alla u tassew Alla li hija jaħkem u għandu kontroll perfett ta' kollox, inkluż tal-għadu tiegħu, tal-għadu tagħna wkoll ix-xita. Kif tidher it-tbatija minn dik il-perspettiva? Tafu l-miħan semmi u xek. Il-miħan semmi? Ġob. Mela għandek dar raġel. Sinjur, għandu 10 tfal, tfal tiegħu huma tfal tajbin. Għandu ħafna bejjem u għaddejja u artijiet. Sinjur, l-aktar bniedem sinjur f'dik il-naħa tad-dinja. L-aktar bniedem b'saħħtu influenti. Ma fuq kollox kien bniedem tajjeb. Bniedem li jibża minn Alla. Bniedem li jimxi fit-triqat tal-mulej. Bniedem li Alla huwa ferħan bih. Tassew ferħan bih. Jiftaħar bih Alla. Tiġi ġurnata. U jiġi messaġġier. Kollu eċitat. X'ġara? Ġew il-ħallelin u ħadulek il-merli tiegħek u serquk. L-ieħor akun għadu laqqa spiċċa jiġi messaġġier ieħor. X'iġralek? Kellek il-bejjem f'dik l-art u ġew u nħarqulek. L-oħrajn nar mis-sema ġie u nħarqulek l-annimali tiegħek. U fl-aħħar niġi l-aħħar messaġġier. Ngħidu laqqa spiċċa ieħor, jgħidlu t-tfal tiegħek, l-10 li huma kienu ġew dar, kienu qegħdin jagħmlu parti. Ferħanin msikel. U jiġi rieħ u taqaddar fuqhom u jmutu kollha. Tistgħu timmaġinaw x'jibqa' minnek. F'ġurnata waħda tilef kull ma kellu u tilef lill-Eżi sulietu. X'tagħmel f'mument bħal dak? Tajt mela ħanpoġġi bil-qiegħda u nipprova nifhem ir-raġuni perfetta għalfejn ġrali dan li ġrali. X'tifhem? X'tifhem? Ma kienx jaf ġob x'kien ġara fis-sema kif Satana sfida lil Alla. Allu żgur, allu dak qed iqimek. Għax inti tajtu dak il-ġid kollu, u ma jqimekx. Ħudulu l-ġid u tara x'jagħmel. Ara l-erq ta' Satana ta'. Fl-Eden għalilhom lill-Adam u lill-Eva. Għalilhom, ma jridkomx tieklu minn dik is-siġra, taf għaliex. Għax jaf Alla jekk tieklu minna ħadkunu aħjar, ħadkunu aktar orrif, ħadkunu bħalu. Alla mhux qed ikun tajjeb biżejjed magħkom. Tagħtux każu għamlu li tridu intom. Issa jaqleb l-istrateġija. Issa jgħidlu lil Alla isma' ovvjament dak qed iqimek għax tajtu dak l-affarijiet kollha. X'inti qed tkun tajjeb wisq miegħu x'ma jqimekx. U ġob bla ma kien jaf kellu dan it-test.
biex juri jekk hux qiegħed qiem lill-Alla b'mod ġenwin għax tassewwi ħobb lill-Alla, jew sempliċiment għax qed jieħu dan il-benefiċċji kollha mingħand Alla. U kif wieġeb Job f'dik iċ-ċirkostanza? Qam imbagħad Job ċarrat il-mantar tiegħu qarwes rasu u mil sal-art. U taqima. U taqima. Mir-reba. Mir-reba. Alla reba. Job wera li kien tal-azzar li kien vera jħobb lill-Alla. Għax meta tilef kollox niżel mal-art jagħti qima lill-Alla tiegħu. Huwa faċli ħbib tiegħi li nqimu lill-Alla fil-ġid u fil-prosperità. Il-prova tagħna hi meta Alla jaħdonna kollox u aħna ninżlu mal-art u nqimuh. U qal eri ħrixt minn ġuf ommi u nerġa' mmur hemm il-mulejta u l-mulejħa kien jemmen fis-sovranità tal-Alla. Alla fil-kontroll, Alla jagħmel li jrid, meta oġbu jitini tani, meta oġbu joħodli ħadli. Imbierek ikun isem il-mulej. Et ibierek li l-mulej meta qalbu hija mċarta hija għajnejh mimlijin bid-dmuħ. F'dan kollu ma dinibx u ma qalx kliem iblaħ fuq Alla. Istorja tkompli. Neġo morru ftit fis-sema, Job ma jaf xejn xini jiġri. Jerġa jgħidlu x-xitan żgur, inti ħadlu l-affarijiet tiegħu, ma mistejtlux imma s-saħħa fiżika tiegħu. Aħna kif ngħidu bil-Malti, s-saħħa kollox hux, mhux hekk jgħidu n-nies is-saħħa kollox. Ħudlu saħħtu u tara walla għall-umur. Ħudlu saħħtu, però mistux ħajtu, toqtlux. Again, araw s-sovranità tal-Alla, Alla qiegħed fil-kontroll. U Job marad marda illi mir-rasu sasaqaj kien ferita waħda. Tant li kellu bżon jaqba' ċaqufa u jħokk kull ma. Meta rawh il-ħbib tiegħu għamlu ġimgħa ħdejh, laqas biss setgħu jiftħu ħalqhom meta rawh dik it-tbatija kollha. U kif irrisponda Job għal darb'oħra? Jgħid il-mara tiegħu kienet qed tgħidlu wisħet l-Alla u mut. Mu Alla x'inhu? Nilqgħu l-ġid minn Alla u ma nilqgħux id-deni. Aktar quddiem Job jgħid għalkemm joqtolni jien nittama fih. Għalkemm ma nifhem assolutament xejn x'inhu jiġrili. Għax jien se fenna fih imxejt f'integrità m'Alla u jiena nħobbu lil Alla u Alla jaf li nħobbu u jaf li jibża' minnu. Naf li nidneb imma nitolbu jaħfilli u niprofa neħx kemm jista' jkun skont ir-rieda tiegħu. Lill-Alla jaf li jħobni, ma għalfejn ġrali hekk? Għalfejn ġrali hekk? Mela nifhem xejn. Imma xorta waħda jiena nafda fih. Anke jekk imur passi l quddiem u joħod li ħajti, jien nibqa' nafda fih. L-aħwa mhix lezzjoni importanti għalina. Meta fit-tbatija, meta fl-inkwiet, meta fis-sofferenzi ma tifhem xejn flok tistaqsi afda. Jaf x'inhu jagħmel Alla. Ver inti minti tifhem xejn, imma hu jaf x'inhu jagħmel. Meta tkun qed tbati, meta minti tifhem xejn, tiddisprax. Tiddisprax. Imma qim lill-Alla l-imbierek. U Alla jieħu dik il-glorja li tiġi mingħand dak li huma li huwa sejjaħ għalih li bidlilhom qalbhom li mhux iktar bħal tal-ewwel ġenituri tagħna. Jew kif kienet tagħna qabel. Li rridu tagħna, rridu l-ġid tagħna, rridu dak li rridu aħna. Le, kapaċi ngħidu mulej mhux ir-rida tiegħi, imma tiegħek tkun magħmula. Jiena lest li nqimek anke fl-ar momenti ta' ħalti. L-aħħar post li ħa noħodkom huwa mill-ġenna. Sissa rajna s-sofferenzi mill-Eden u hemmhekk skoprejna li l-ħtija tal-inkwiet fid-dinja hija tagħna minħabba d-dnub tagħna.
morna fl-infern u rajna kemmu ikraħ id-dnub fajnejna Alla. Morna fil-Kalvarju, fil-sofferenza ta' Kristu, rajna l-fidwa tagħna. Morna fit-triq tal-Pellegrin u skoprejna kif fil-providenza tal-Alla Alla jibdel dak li ħażin għal-ġid tagħna biex jumiljana biex nitalmu nafdaw fih u nitolbu. U mit-tron sovran tal-Alla tallimna li it-tbatija huwa l-mument per eċċellenti biex aħna nafdaw u nqimu lill-Alla. L-aħħar post. Feħam morru issa? Il-ġenna. Ara la mara talla ima l-bnedmin u jammar maħħom. U huma jkunu l-poplu tijaw. U Alla stess jkun maħħom u jkun Alla taħħom. U jimsaħ Alla kull dema minn għajnejhom u ma jkunx hemm iżjed mewt u la għali u la biki u lanqasu ġieħ iżjed. Għax il-ħwejjeġ ta' qabel jkunu għaddew. Bib, jekk ħambatu Ejja ma ninsewx li aħna n-natama tal-ħajja ta' dejjem fis-sema ma' Alla. Fejn hemmhekk ma jibqa' l-ebda għali u ġieħ u tbatija xemm minn dan. L-Apostlu Pawlu jgħid jiena nqis li tbatijiet ta' żmien tissa ma jixirqilhomx ikunu mxebħin mal-glorja li qatt tidher fina. Naqra tbatija issa tikka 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 ma' eternità ta' glorja. Ħanoqgħodu jikkomplenjaw fuq naqra tbatija ta' issa. Taħbit żgħir tagħna li huwa l-ħin wieħed, hekk mument wieħed, iħejjilna kobor bla qies ta' tabija ta' glorja eterna. Itbatija li tbatija għal Kristu b'attitudni tajba, preferenza leh, fiduċja fih, bla tgemgim, ma li taċċetta minn idejn Alla mhux biss is-sabiħ ma taċċetta wkoll dak li hu l-ikra u tqimu tafda fih u tħobbu xorta waħda, dik in-naqra tbatija li qed tbati issa ħadkun irkompensata fl-eternità bi glorja li ma tintemm qatt. Il-mifdijin tal-mulej jgħidilna Isaija, jerġgħu lura u jidħlu f'Sion, bana u ferħ ta' dejjem ikun fuq rashom u jiksbu ferħ u wena u n-niket u t-nejjid jaħarbu. Mhux biss illi Alla jihlisna mid-tbatija imma li jibda l-tbatija tagħna ferħ li ma jispiċċa qatt. Nixtieq naqralkom u nagħlaq hawnhekk f'talba. Talba ta' bniedem marit illi qiegħed jipprova jifhem fil-preżenza ta' Alla it-tbatija u s-sofferenzi li għaddej minnhom minħabba il-mart tiegħu. Nistedinkom tbaxxu raskom u tissemgħu u tagħmlu dan il-kliem ukoll it-talba tagħkom. Għaliex it-tbatija mulej? Għaliex il-mart, l-uġieħ u l-mewt? La darba tista' kollox, la darba intħanin u twajjeb, għaliex mulej tibqa' ma tfejjaqx? Forsi ma tismax il-karba tal-marit jew ma tarax id-dmuħ fuq ħaddejna? Inti l-ħalliq tas-sema u l-art. Fil-bidu ħlaqt kollox tajjeb. Lilna sawwarna fuq xbija tiegħek, sejjaħtilna biex inkawdu x-xirka miegħek. U sejtna bisħieħ li jidnub inissa lill-mewt. Imma l-ewwel ġenituri ma wbdewkx u ħaduha kontra tiegħek. L-istess aħna bidnubietna komplejna nirrebellaw kontra min għamilna. Għalhekk illum ma narawx madwarna il-ġnien sabiħ tal-bidu imma xewk nixfaw taħsir. Fadal ftit mis-sabiħ tal-Eden biex iffakkarna fit-tieba ħelwa tiegħek. Imissa il-ferħ imħallat bin-niket. Ma s-saħħa il-mart, ma l-ħajja l-mewt. Biex ma ninsew qatt kemmu wikraħ id-dnub f'għajnejk u kemmu mor il-frott tiegħu. Kont wissejtna fil-bidu terġa' twissina llum. Jekk nibqgħu bl-għandiema hemm tbatija qar l-infern in-nar li ma jintefix, għallimni mulej il-biża' tiegħek biex niskerraħ dak li inti tobgħod id-dnub li ġab tant erda. Għatini qalb niedma. Biex nagħti dari għall-ħażen u nimxi fit-triq id-dejqa li twassal għall-ħajja. Meta żżurni bil-mart mulej, jien nibqa' nafda fik għax int fil-kontroll perfett ta' kollox. Għasfur tal-bejt ma jaqax fl-art mingħajr rieda tiegħek. Ħajti f'idejk mulej, jekk trid tista' tfejjaqni, jekk le ħa tkun magħmula rieda tiegħek. Int ma ġġarrabnix għal xejn imma tuża tbatija
biex tilħa għan tajjeb għal-ġit tijaj u għal-glorja tijek. Jekk ma nifhem xejn u bidmuħ ma nara xċar għallimni nibqa sieked bla ma l-lissen kelma wahda ta' protesta jew kelma ta' dubju fuqek. Meta ta' dini mill-wiet ta' dell il-mewt, zgur ma tinsiex il-weda tijek u ma tħallinix wahdi fid-dalma tal-lejl. Ibqa ħdejja mulejja xinti lajnuna u l-faraċ tijaj. Jena mbus lit muħbija tijek u minn qalbi nqim l-Alla l-imbirek. Ressaqni fid-del tas-salib. Biex il-Kalvarju jkun l-iskola tijaj. Għax intu kol xrobt mill-mor tal-ħajja u ġarrabt bħalna tbatija u l-mewt. Mulej, intħallejt il-glorja tas-sema, għazilt li taqdi minn flok tkun moqdi, li bsu kuruna tas-xewk sultan, nizzawk dendluk mal-għoda misħuta. Ma kienx jistħoqlok, ma kellek ebda ħtija. Inta bejt bil-mart u d-nubiet tijaj u ħadd il-kastik li kien jixraq lili. Salibek mulej u l-fejqan tijaj u demmek naddafni minn kull teba. Għalhekk inħares il-qudiem bit-tama. Il-qabar mhux l-aħħar waqfa ta' din il-mixja miskina. Bħalma rbaħt fuq il-mewt u qomt rebbieħ, bħiltek mulej jien ukoll qed ngħix mill-ġdid meta bil-kelma qawwija tiegħek issejjaħ li għall-qawmint tal-ħajja. Tlibbisni b'ġisem li ma jitħassarx, timsaħ kull dema minn għajnejja, tfejjaqni minn kull marda u taffi kull weġa. Dakinhar mulej ma nistaqsikx aktar għaliex it-tbatija, dakinhar mulej it-tbatija timbidel fena li ma tintemx. Amen.